Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali kellu kliem pożittiv għar-rata ta' tkabbir fl-impjiegi f'pajjiżna. Il-Professur Joseph Bonnici kien qiegħed jitkellem f'laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji tal-Parlament. L-employment naturalment qiegħed dejjem hija statistika mill-aktar li hija pożittiva li turi t-tkattir fil-impjiegi illi qiegħda wkoll ogħla r-rata ta' tkabbir minn dik li hemm fil-core countries. Jiġifieri dina qed twassal naturalment biex l-impjiegi jiżdiedu u jkattru l-economic growth. Il-Gvernatur Joseph Bonnici tenna li r-rata tal-qatt f'Malta hija inqas mill-medja Ewropea. Huwa spjega li l-ekonomija Maltija irnexxiela tiddiversifika bħal fis-settur tal-online gaming u dak finanzjarju u dan għen il-kwalità tal-impjiegi. Mhux biss żdiedu l-impjiegi iżda żdied ukoll id-dħul. Tkellem ukoll dwar kif tul dawn l-aħħar 10 snin l-investiment beda nieżel l-isfel iżda issa qed jieħu direzzjoni oħra. At this stage, fit-2004-2015 qegħdin naraw ċertu increase fl-investiment. Fil-laqa kien spjegat ukoll kif pajjiżna it-tkabbir ekonomiku qiegħed jeċċedi r-rata medja Ewropea. Intqal ukoll li dan huwa riżultat ta' tisħiħ fil-qasam tax-xogħol u tkattir fl-impjiegi. Min-naħa l-oħra ċemen tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji Silvio Xkembri issuġġerixxa biex isir xi tip ta' studju bħalma saru f'okkażjonijiet oħra rigward il-miżura ta' traħħis tad-dawl u l-ilma. Dan għax l-impatt ta' miżura bħal din fuq l-ekonomija hija waħda evidenti u pożittiva kif wara kollox tenna l-Gvernatur stess.